Antonello beda jselmilkom u jagħtikom merħba 89 episodju mis-sensiela botta u risposta llum programm li daqsbajta fejn se niddiskutu diversi temi flimkien mal-panel tagħna kif ukoll magħkom is-segwaċi ta' din il-paġna li ser tkunu qed tissegwuna live nfakkurkom ukoll li tistgħu tagħtu l-kummenti tagħkom fuq dak kollu qegħdin niddiskutu llejla permezz tal- sezzjoni tal-kummenti li għanna miftuħa likom fuq l-SMS, għanna u koll diġa maħna l-ewwel pakket ta' panel li jinkludi l-mistedna residenti, żewġ mistedna residenti, Roberto De Brincat u Karl Pajnis. Roberto, nsellimlek l-ewwel net. Sellim lek Antonello, nsellem il-mistednin li għanna l-lejla u da kollha tisegwuna. Sewa wis, Karl jidher li nqala ftit għal daqstanza kemm jirritorna Karl u koll nistennew li jinaqol magħna bil-video wkoll il-mistiden l-oħra għandna s-sur Gejtu da Battista naraw ftit it-temi li ser niddiskutu il-lejla flimkien mal-announcer tagħna Martina Filletti. Martina fidejk. Fil-programm tal-lejla, aħna ser niddiskutu ebda goals bej Floriana u Hamrun Spartans, 3 goals u ritorn mal-ewwel 4 postijiet għal Manchester City. Conte jagħti l-ewwel telfa fil-kampjonat lil Juventus. Mela, kif innotajtu se nkunu din niddiskutu Floriana Hamrun il-logħba li kellna nhar is-sibt li għadda u l-internet fl-iskorta Kejb xejn ma għandna wkoll il-Viċi President ta' Hamrun Spartans, Sur Gejtu De Battista. Gejtu nsellimlek qabel xejn. Nsellem lilek u s-semmija tagħkom kollha. U għandna wkoll il-Karl li issa wkoll jinsab available. Karl, nselmulek ma qabel Buonanotte. nisimgħu l-kummenti tiegħek. Karl, nibdew qabel xejn ngħidu li provajna wkoll nistiednu rappreżentant min-naħa ta' Florjana, ma sfortunatament ma wasalniex hija ħasra li nsibu dawk il-klabs li mhux dejjem ikunu available biex jiġu jgħidu tagħhom f'dan il-programm aħna nagħmlu li nistgħu biex dejjem nagħtu spazju l kulħadd imma min-naħa l-oħra għandna wkoll rappreżentanti ta' Hamrun Spartans. Gejtu, forsi nibdew billi nieħdu kumment minn għandek fuq din il-logħba b'mod ġenerali u wkoll sew minn għand Karl minn għand Roberto qabel ma nibdew niddiskutu wkoll it-temi marbuta ma' din il-logħba fi żjed dettall. Gejtu tibda inti u mbagħad Karl u Roberto jkunu jistgħu jkomplu. Ħaġa nirringrazzjak ta' l-invit tagħkom. Jiena fuq din il-logħba bħalma jaf kulħadd dinha kienet logħba mistennija ħafna. Fil-fatt naħseb li bħala logħba laħqet l-expectations li wieħed stenna minnha. Kienet logħba tajba, naħseb kien hemm mumenti għaż-żewġ timijiet. Fil-fatt kien hemm ftit chances, però il-ftit chances li kien hemm kien maqsum bejn iż-żewġ timijiet. Naħseb iż-żewġ settijiet ta' players taw prestazzjoni kif tixra u taw gost lil pubbliku biex ngħid Malti, però l-iktar wieħed irid ifaħħar is-sapport taż-żewġ naħat li telgħu biħġarhom, ġabu ruhom biex ngħid hekk il-veru taw gost lil kull min tela li huwa neutrali biex jara din il-logħba u naħseb li l-logħba kienet magħmula minn żewġ coaches tajbin ħafna u narġa' ngħid żewġ settijiet ta' players li naħseb li obdew l-instructions tal-coaches li kellhom u taw prestazzjoni li tagħmel unur għall-futbol Malti. Karl, Roberto, l-ewwel kummenti tagħkom fuq il-logħba. Jiena naħseb li kienet logħba bilanċjata, logħba li ż-żewġ timijiet qishom aktar kien moħħhom li ma jaqalawx il-gowl milli jiskurjaw. Hamrun kienu kemm xejn aħjar minn Florjana, anke ċansijiet kellhom ħarir aktar ċansijiet minn Florjana, però naħseb all in all ir-riżultat tad-draw kien wieħed ġust. Għandi l-istess ideat bħalma qal sieħbi Roberto, jien nemmen li kif kont diġà bassar xi ftit żmien ilu kif naħseb li tiwaslilna l-ħabib tagħna ieħor tal-Hamrun Frank. Ngħidlek jien ġej xi spareġġo għalik Hamrun Furjana. U ngħidlek jerġgħu jispuntaw Hamrun. Hekk jidhru l-affarijiet.
għalkemm ċerti timijiet bħal bil-Kirkara għaw żiedu l-qawwa tagħhom ma hekk nemmen li ħad tispiċċa l-istorja ta' dan il-kampjonat. Spareġġu Ħamrun Florjana għalik u jerġa' jitlaq Strada Reali. Mela, Grejko, fejn taħseb li forsi Ħamrun Spartans stajtu rbaħtu dan il-konfront? Għanajlek, jena ġifiri bħalma diġa il-żewġ timijiet labu loba ta' attenzjoni kbira. Naħseb l-uniku slight edge li seta' kellna ftit kien hemm momenti minnhom għax aħna jekk toqgħod tara fl-ewwel ħaf biex ngħid kemm kien hemm iċ-ċans tal-Furjana, però aħna kif qalu tajjeb il-kollegi li qed jitkellmu li aħna kien hemm dik id-daqsxejn aħjar mhix ħafna għax naħseb li t-timijiet ibbilanċjati ħafna, naħseb kien hemm jekk tajna l-100%, però kultant fejn daħal dak il-50-50 ball daħlu xi ftit huma fit-tieni ħaf speċjalment u naħseb li kieku bqajna bl-istess ritmu ta' l-ewwel ħaf naħseb kien ikonna dik leġ fejn aħna stajna niskurjaw ukoll. Però narġa' ngħid li kulħadd kien attent naħseb kemm iż-żewġ coaches u kemm anke il-players aħna konna xi ftit arjużi għax naħseb li bħalissa qed nuru issa kemm fl-aħħar, però dal-aħħar 6 logħbiet it-tim issa qed ikompli jingħaqad għax kulħadd dieħel fil-pożizzjoni tiegħu u naħseb li aħna dik id-daqsxejn li kien jonqos da, però marret inneħħi xejn mill-mertu tal-plejers tagħna għax is-sem tagħhom u sabu l-Furjana vena tajba naħseb waħda mill-aħjar logħbiet li għamlu u għal daqstant dak il-gowl finali ma ġiex. Temmen li Florjana jistgħu jkunu l-akbar sfidanti għalikom din is-sena? 100%, m'għandi l-ebda dubju u ngħid kif ukoll għall-kollega seħebna wkoll naħseb li ma rridu nbaxxu l-gratt taħat għax naħseb li hemm xi żewġ timijiet oħra tlieta li jistgħu jagħtu logħba lil kulħadd u nasal biex ngħid ukoll li anke dawk it-timijiet li mhumiex imsejħin hekk biex ngħidulhom tal-kontestanti, però qed rajna diġà u naħseb li ħanaraw ukoll li kulħadd jista' jagħti logħba l kulħadd fil-ġurnata u speċjalment dawk l-ewwel 4 timijiet ħajilagħbu ma' kulħadd. Aħna diġà labna ma' żewġ timijiet biex ngħidu hekk u jiġifieri il-final tagħha naħseb sa tkun sal-aħħar u mbagħad naħseb min itawwa l-iktar min ikollu l-ikbar skwadra u hawnhekk nista' ngħid b'sodisfazzjon li bħala skwadra twila naħseb li aħna żgur se nkunu wieħed minn dawk it-timijiet li għandna biex l-iskwadra waslu sa fejn xirqilha. Forsi ukoll għandna din kwestjoni, mhux ħansejħa kwestjoni, forsi ħansejħilek. Kampjonat ta' diversi players barranin nhar is-Sibt rneta spikka għal darb'oħra Carlos Amitlu Nardelli li l-difensur ta' Florjana li ġie wkoll ivvutat bħala l-aqwa plejer tal-konfront. Zamitlu Nardelli li s'issa naħseb huwa wieħed mill-iktar plejers qed ikollu staġun tajjeb ħafna. Qed tajjeb inti ġifieri dan kulħadd qed jgħid li dan huwa pedina li jekk ikun f'kolinkwa tim jista' jagħmel ix-xogħol tiegħu u għandu l-kapaċità li jkun ma' dak, però narġa' ngħid fuq il-logħba veru kellu dik leġ fuq ħadd ieħor, dik il-ftit iktar minn ħadd ieħor, però jekk wieħed joqgħod janalizza il-plejers kollha f'din il-partita naħseb kellek plejers kemm il-Furjana kellhom plejers oħra li ma kinux daqshekk il-bot mill-Nardelli u anka il-plejers tal-Ħamrun li kien hemm 2-3 minnhom li spikkaw u baqgħu għaddejjin is-sija u nofs jagħtu semhom. Però iwa veru li dan huwa plejer li qed jagħmel il-prestazzjoni tiegħu qed ikunu tajbin, però naħseb jekk kulħadd jara dawk it-3-4 plejers li għandu ħajkun hawn
ħajkun hemm jikkumbattu players tajbin kontra xulxin. Karl, Għajdli, fuq Lonardelli. ifimni, ta' min jgħid li s-sena l-oħra assistejna għal kampjonat bil-Furjana kienu protagonisti. Issa dan biex ġi minħabba l-fatt li kellhom nukleu tajjeb u fil-fatt il-kampjonat intilef fuq event tal-logħba. Jiġifieri tal-Leonardelli sewwa mill-ebda sorpriża, il-Furjana nafu li huwa mill-aqwa timijiet ta' Malta. Apparti minn hekk ukoll għamlu dawk l-innesti u irtokki, jiġifieri jimmu qed nieħu xejn bi kbir, għax inti di meta tibni kif naw il-Furjan, inti tibni biex ikun hemm ċiklu. U ġeneralment ċiklu jkollok dak 3-4 snin. Issa x'ġara? Ġara li l-kart inqalbu kif qiegħed il-kampjonat issa. Mela, Karl il-mikrofonu. All right. Le. Mela, sa flattant. Naħseb jekk tħalli l-mikrofonu waħdu aħjar. Le, Ma tmissux. ma titmux xejn minn naħa tiegħek. Jien ma missejt xejn. Okej, tista' tkompli Karl. Mela, biex tagħmel ċiklu, inti sewwa tibdew tagħmel ċerti bażi qawwija ta' tim. Li dan diġà kien qiegħed hemm għax il-Furjana kienu qegħdin hemm anke s-sena l-oħra. Jiġifieri dan li qed naraw continuation minn ta' Florjana. Qed tifhimni ġifieri li Leonardelli ħa dan il-premju fl-aħħar tal-logħba ifisser li il-kontinuazzjoni qed issir. Jiena lija wieħed minn main contenders u fil-fatt huma rebħu l-ewwel round il-Florjana. Sewwa mu qed jieħu xejn bi kbir, qed tifhimni? Issa ma t-tiġrija ngħid il-Furjana ħajkunu hemm imma għandhom tiġa sieq ġewwa, imma ngħidlek il-Ħamrun dejjem jibqgħu il-Ħamrun, anke l-management tagħhom il-Ħamrun jogħġobni wisjina. Plus il-materjal li hemm u issa kif issaħħew. Plus użawh b'mod għaqli l-ewwel round biex daħlu mal-ewwel sitta ma in the meantime taw l-esperjenza l-plejers tagħhom. Mela, Roberto, issib min jgħid illi l-logħba ta' xejn b'xejn hija logħba perfetta. Xtaqt noħon ftit kummenti fuq l-analiżi tattika tiegħek ta' din il-logħba saw min-naħa ta' Darren Abdillah kif ukoll min-naħa ta' Alessandro Zinnari. Fimni, il-logħba ta' xejn b'xejn ma jfissirx li tkun logħba perfetta. Kif dejjem tkellimna, il-logħba tal-futbol hija bbażata fuq episodji, ġifieri da kapaċi inti ikollok logħba li tkun tilab tajjeb, isir episodju jkollok tbiddel il-pjan kollu. Ovvjament, jekk inħarsu li daw iż-żewġ timijiet, on paper, il-Ħamrun jilagħbu futbol aktar offensiv u aktar preġudikat, għax ovvjament jużaw 3-4-3 bħala formation li kull min għandu idea ta' coaching u tattika jaf li 3-4-3 hija meqjusa bħala sistema l-iktar waħda perfetta għax għandek ħafna triangles fuq il-pitch. Minnaħa l-oħra l-Furjana jużaw aktar sistema ħansejħula hekk moderna tal-4-2-3-1 li ħafna timijiet madwar l-Ewropa qed jużawha u ilhom ċertu ammont ta' snin jużawha. Ovvjament jiddependi wkoll l-andament tal-logħba, ġifieri jiena kif qed l-ewwel din-logħba kienet waħda tattika bejn żewġ coaches. L-ewwel għan kien dak li ma jsofrux il-gow, għax ovvjament min isofri il-gow mbagħad irid jirriskja iżjed u kapaċi iħalli ċertu spazju warah u jaqla aktar minn gow wieħed. Ovvjament kien hemm ċansijiet l-iktar xuttijiet minn barra l-kaxxa, niftakar ix-xutt ta' Kamenzuli li l-goalkeeper tal-Furjana ġab sejf tajjeb f'corner u forsi xi set pieces. Jiġifieri daw it-tip ta' logħbiet meta jkunu qishom iġġamjati mill-aspett
tal-logħob. Ovvjament kapaċi jiġu solvuti b'xi episodju bħal xi set piece jew xi żball difensiv li ovvjament jista' jgawdi minnu t-tim avversarju, però dan ma seħħx. Id-difensuri kienu attenti ħafna taż-żewġ naħat, anke l-goalkeepers, anke Bonello ġab sejf minnhom f'kontrattak ta' Florjana għalkemm forsi l-attakkant ta' Florjana seta' jikkonkluda b'mod aħjar. Però naħseb li kif qed l-ewwel, ġifieri l-għan kien dak li kemm jista' jkun ma joħorġux b'idejhom vojta minn dan il-konfront biex ovvjament iżommu l-pass ma' xulxin. Mela, diġà ċenna li għajtu l-ewwel u issa xtaqt forsi niftaħ naqra dibattitu fuqha mal-kumplament tal-panel sew ma' Karl Robert u tkoll mal-istess gejtu. Jiena rajna spettaklu fil-ground, imma rajna wkoll spettaklu miż-żewġ settijiet ta' parti tari fuq l-istand li appoġġ kontinwu, pika sportiva għaddejja l-ħin kollu, rajna wkoll streamers ħerġin qabel il-logħba. Minn dak li rajtu intom, rajtu bil-ground u Karl u Roberto minn fuq it-televiżjoni. Temnu li dan jgħin biex it-Tony Mezzina Stadium minkejja limitazzjonijiet tiegħu għandu jingħata żjed lobt importanza bħal dik tas-sibt li għadda u dik se jkollna nhar is-sibt li ġej bej l-istess familju il-kara ħatkellmu fuq żjed tard. X'taħsbu? Ħanoħraw b'nant kulħadd jibda gejtu u Roberto u jalaq Karl. Mela, laħat tibda bija jiena jekk tajt li jiena diġà tkellimt fuq di fuq stazzjonijiet oħra u narġiġ ħanajt l-istess ħaġa llum. Minar u nagħti proset il-management tal-ground ta' Tony Mezzina li huma ħbib tiegħi u naf kemm jirsistu u jagħmlu minn kollox, però jiddispjaċini ngħid li meta tikkonsidra li għal dal-finali issa biex ngħidulu hekk dar-round, meta tara li tagħti 7 lobiet lil Ħamrun naħseb li aqqas hija fair. Mhijiex fair biex qed ngħid kwestjoni ta' ground jew whatever meta inti qed tagħti lob ta' 7 lobiet il Ħamrun. L-iktar tim li hemm għandu 5 u mbagħad 2 u 3. Jiena nħoss li l-ground nazzjonali għandu li fċertu lobiet u dawn huma l-lobiet veru fih is-sabiħ tiegħu għax qed tara 2 dat żewġ timijiet kienu viċin xulxin għalkemm aħna konna iktar fin-numru, però ikun hemm is-sabiħ tiegħu, però l-istess ħaġa ngħid li bin-numri li qed intellaw illum aħna u hemm ftit timijiet oħra li qed itellaw magħna fil-ground nazzjonali taqali naħseb dik l-atmosfera tkun hemmhekk ukoll. Narġa' ngħid, però hemm ċertu hiccups li nafuhom, jiġifieri hemm il-pożizzjoni, traffic u affarijiet oħra li naħseb li ċertu lobiet speċjalment 7 lobiet għal tim bħal Ħamrun Spartans. Jiena ma naqbilx daqshekk, ma jfissirx li għax ma naqbilx jien qed ngħid għandu jkun hekk, però ngħid li ċertu lob u issa nimmaġina u nisperaw li fil-futur dawn il-differenzi għandhom ikunu daqsxejn iktar maħsubin biex ingawdu das-season li forsi ħsibna li ma kienx ħajkun daqshekk glorious, però nisperaw li jibqa' sejjerek u ngħid li għandu il-National Stadium għandu jintuża f'ċertu lobiet. Qed tiġbidilna di saqajna gejtu. Qed tiġbidilna bi President bħal Portelli u b'Marċell tgħidlix ma tippretendix this season ma jkunx glorious ejja. Għatlek jien, anzi qed ngħidlek li ħajkun glorious, nisperaw li jkun glorious u jkun għalina, però jiena nixtieq il kulħadd li da, però allura jekk inti tkun qed tajtek għalhekk qed ngħid li nippretendi li għandhom ċertu lobiet isiru fil-ground nazzjonali. Roberto, Karl, il-kummenti tagħkom. Jiena naħseb bħala atmosfera il-ground tal-ħibsa aħjar minn taqali, ovvjament mill-aspett tal-loġistika
u ta' spazju għas-supporters, il-Ground Nazzjonali huwa aħjar. Però minn dal-ambitu naħseb tajb minn qajmu forsi diskussjoni għalfejn il-pjanijiet li kien hemm xi darba li l-istands tal-Ground Nazzjonali jersqu aktar qrib il-pitch u jiġu on the same wavelength ta' ħafna stadiums barra minn Malta għalfejn dal-pjan sfaxxew jew qiegħed on hold ma nafx, l-uffiċjal tal-MFA jistgħu jgħidulna, però naħseb għall-benefiċċju tal-futbol Malti il-Ground Nazzjonali kif inhu llum il-ġurnata u kif kien inbena ġifieri fit-tmennijiet mhux adattat għall-futbol Malti għax ovvjament l-tendenzi huma li huma biex ikollok l-enclosure mimli u l-bqija tal-istadium void. Might as well nagħmlu xi ħaġa naraw kif nistgħu nirranġaw dal-istadium illum hawn mezzi u inġenji u kollox alright biex jitranġaw daw l-affarijiet isiru barra minn Malta ġifieri jistgħu jsiru hawn Malta wkoll. L-stands jersqu viċin il-pitch kemm għall-benefiċċju tas-supporters li jattendu għax ovvjament ħajraw il-logħba aħjar. U anka għall-players infushom li ħajkun hemm atmosfera isbaħ, n-nies ħajkunu iktar magħhom, allura anke l-adrenalina tkun iktar u anke l-esperjenza tagħhom fil-pitch. Ġifieri naħseb di għandha tkun waħda mill-prijoritajiet fis-snin li ġejjin li għandha tħares lejha l-MFA. Mela, kwistjoni grounds. Forsi ħankun biased għax trabbejt hemm, forsi ħankun biased għax supporter tal-Hibs, biss jekk hawn ground vera sabiħ Malta huwa tal-Hibs. Attrezzat kollox, in-nies viċin il-ground, wara xena ta' 3 bliet, pitch terf wieħed mill-aħjar li għandna wkoll ġifieri għalija kelli nażel ground biex nilab ħafna frekwenti fi huwa tal-Hibs. U dan maħniex ngħidu bħal meta kienet id-daqqa fl-elfejjat bil-Kirkara Belt. Qabel, iva, kontu pjaċir tmur taqali, għax kont tara l-istadium kollu mimli, imma llum bej minħabba television rights, bej għaw minn dejqu l-futbol Malti, bej għaw minn jippreferi għotjera l-lob ta' barra. Nemmen li jena il-ground tal-Hibs huwa ideali għal-ċirkostanzi tal-lum. Mela, rigward l-Stadium Nazzjonali. Personalment, nemmen jien li il-ground li hemm eżistenti tibqa' biss il-Valletta Side jew il-Millennium Stand fejn il-mużew il-bqija fejn hemm l-enclosure u hekk kollox jiċċaqlaq biex u anke jonqos ta' jiddispjaċini m'għadniex il-Maltin kapaċi nimlew dak l-istadium u pereżempju bir-rispett kollu jien nattendi wkoll diversi kampjonati tal-Premier. Il-Ħamrun, il-ground, pereżempju, apparti li hemm il-problemi enormi tal-parking, hemm issa wkoll il-problemi enormi tad-dawl. Jeħtieġ li bħala ground tal-Ħamrun mhux ikra, ġifieri imma jeħtieġ li jiġi upgradeat ftit. U mbagħad għandek grounds oħra li jaffordjaw anke dawn jikbru u jsiru tajbin biex jaċċettaw il-folol li jkun hemm. Fl-opinjoni tiegħi jiena jieħdu eżempju fuq tal-Hibs jagħmlu xi ħaġa żura. U jew l-isbaħ waħda l-iktar li niskanta jiena il-ground taċ-ċentenarju. Inkredibbli minn bniħem il-kesħa u l-bart li jkun hemm mhux għax taqal il-Grill Nazzjonali ma jkunx hemm imma hemm minni niskanta u nitnixxef bl-elementi kemm jaħkmu fuq dak il-ground. Biss aħna hekk kull ma nistgħu nagħtu opinjoni u jien tafx nixtieq kieku nixtieq ħaġa. Kieku għax hawn grounds li tista' jintużaw daqsxejn iktar tagħmir, sabiħ kieku anke nibdew nilagħbu il-home away. Għala le. Imma kollox in our dreams.
tkun xi ħaġa mill-aktar interessanti. Mela, il-ħin wasal biex jispiċċa daqstant. Pero tajt, skużani li tħalt il-kon Iva, tista' Pero tajjeb, ġifiri, qed nifhem u raġunijiet li taw sħabi huma kollha dak. Però ma naħsibx aħna fil-Kastana dis-sena arranġajna ħafna u issa qed isir l-arranġamenti biex id-dawl jiżdied ukoll u jiġi kif wieħed jixtiequ. Però jekk nitkellmu fuq kwistjoni ta' parking u dan naħseb mhuwiex il-ground tal-Ħamrun biss li għandu din il-problema. Naqbel perfettament li National Stadium għandu jitkien u għandu jisir xi ħaġa għax ngħid li dak sar u għandu jintuża ma nix ngħidu li dina issa xi ħaġa li ma ċaw bżonna għax kulinkwa ground jiena mhux sar dak, però kulinkwa ground għandu l-ups and downs tiegħu u għandu ċertu difetti bħalma nafu li kulinkwa ground għandu xi ħaġa li mhijiex 100%. Naqbel li kollha għandna flimkien naħdmu biex dak li hemm bżonn illum il-ġurnata qed tinqasam li il-weight qed jinqasam fuq l-amministrazzjoni u naħseb li dat difetti għal ftit ħin li semmejna għandhom jieħdu konsiderazzjoni biex jekk jista' jkun jiġu arranġati. Proset. Mela, grazzi mek il-gejtu ta' dan l-intervent tiegħu fuq dan il-programm. Grazzi wkoll il-Karl u lil Roberto. Immorru ta' reklami kif nidħlu lura nitkellmu fuq Manchester City Chelsea flimkien ma' il-ġdida, il-Karl u Roberto se narawhom fit-tielet parti tal-programm ukoll meta niddiskutu il-affarijiet oħra. Imma issa għawana immorru għal waqfa qasira ta' reklami u nidħlu lura minn hawn u 3 minuti u nofs oħra. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien qabel il-ħanut tal-Lumen 2000 u taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael's Butcher dan li jinsab il-Ħamrun jew inkella ċemplu fuq 2124 jew inkella 79047220.
Merħba lura t-tini parti tal-programm botta u risposta fejn issa ħanitkellmu fuq il-logħba Manchester City kontra Chelsea magħna għandna l-segretarju tal-Manchester City Supporters Club Malta kienet Karwana, għandna l-Charlie Borch partitarju ta' Chelsea u għandna wkoll Joseph Magri li se jkun qed jassistini għal din il-parti tal-programm nfakkarkom ukoll li jiena qed bil-ħsara fuq il-webcam mek ma jinħarres il-ġimgħa d-dieħla terġgħu taraw minn wiċċi. Biss, nibdew nitkellmu, niskuża għal kull inkonvenjent. Mela fakkukom kolli qegħdin live għal min jixtieq jintervjeni waqt dan il-programm. Kienet ċali, ħanibda nħu around minn għandkom fuq il-logħba jekk jogħġobkom u kon ringrazzjakom tal-lejla qegħdin magħna. Mela, Ok, ċan. mela, ma tantx hemm xi tajt għax Chelsea l bdew tajjeb ħafna u deru li se jagħmlu xi ħaġa fis-sens ta' għax sar dak li żball u ħadu opportunità minnu. Imma wara ħadu l-possession tal-ballun il-City u dak il-ħin lem ma tantx deret affari sabiħa għalkemm sal-ewwel kwarta kien hemm żewġ chances ta' Chelsea li setgħu ġew tlieta minn fuq. Imma hemm xi ħaġa li mhux qed taħdem fit-tim, speċjalment fuq naħa ta' fuq u minn naħa tal-goaler. For sure. Kienet. Kif qal Charles tajjeb illi l-ewwel azzjonijiet kienu ta' Chelsea kellhom ċans ħadu l-opportunità minn żball kienu 1-0 u mbagħad kellhom ċans ieħor wara ftit seta' tkun 2-0, però minn hemm lem is-City bdew jieħdu grip tajba tal-logħba u rajt xi ħaġa li ma nara ħafna fil-futbol. Fl-20 minuta Chelsea bdew jaħlu l-ħin. Infatti għalaw karta safra daw biex jagħtu goal kick. Kieku tgħid fl-aħħar 10 minuti ħafna mutetti fil-ground kollha jagħmlu għattimijiet u għatta parsi weġġaw li jagħmlu l-goal. Imma Chelsea ddeċidew illi wara kwarta u xi minuta jibda jaħlu l-ħin. Ovvjament fl-ewwel ħaf imbagħad ġibna drog kien ħaqna żgur ifhem. Fit-tieni ħaf seta' tmur ir-riżultat 2-1 ħlew ċans ta' Jackson ukoll setgħu marru Chelsea minn fuq, però mbagħad minn hemmhekk lem anki permezz ta' żbalji tal-goaler ta' Sanchez u hekk u anki Ederson kien reġa' assist ukoll, jiġifieri naħseb overall Gow kien il-fatali jiena. Tieni gowl kien il-fatali. Hemmhekk li Ederson huwa isu famuż illi kultant jagħti dak il-long ball jġibu eżatt il-ballun, jiġifieri mhux l-ewwel darba li jagħmel anki Mark Vieira niftakru hekk. Imbagħad ovvjament it-telet gowl naħseb qatel il-logħba ġifieri ma' 3-1 kienet se tkun iktar diffiċli illi b'xi mod iċ-Chelsea jġibu jieħdu xi ħaġa mill-logħba jgħidu hekk. Mela, kienet. Għamma m'għandux u għabdu Kodir Kuzanov, żewġ debuttanti fl-iskwadra tagħkom matul din il-logħba. Naħseb li jistgħu joffru dawn il-players li t-tim ta' Pep Guardiola iżjed minn kwalità li ġa hemm fir-roster tagħkom bħalissa. Ara normalment meta jiġu plejers ġodda speċjalment ta' dawn ġejjin, wieħed jistenna li ma jibdewx. Aħna xirrajna l-lineups l-Anġli għedna ħaj jibdew mill-ewwel dawn. L-ewwel għandna kriżi ta' injuries, jiġifieri hemm ħafna injuries issa reġgħu weġġa' Doku hemm Ruben Diaz barra. Donnu l-injuries non-stop dis-sena, allura bil-forsi tilab li xi ħadd ieħor. Hemm ukoll out of form, ġifieri għandna players illi bħal Grealish illi qegħdin out of form ta' vera. Allura bdihom mill-ewwel. Ifhem li għadu kmieni, is-sinjali jidhru sbieħ ta' marmur żgur għax għamel logħba tajba ħafna. Kuzanov kemm għamel dak l-iżball, però għala karta safra wara ftit. Però xorta għamel ċertu interceptions tajbin rajtu jiena, ġifieri
nagħtu ċans dak kif għalek 18 sena u għadu żgħir 20 sena. Kien dak għallaki wkoll miskin ta' ġifieri. Fimni. Ħażina. Imma dak il-midfielder tagħkom vera impressjonani jiena. Jidher. Għamiltu akkwist tajjeb ħafna. Jidher fimni anke l-link tiegħu mal-plejers l-oħrajn tgħidha ilu jilgħab magħna qisu sena diġà, però għadha l-ewwel logħba wieħed irid jagħtina ċans. Għax kien hemm plejers li bdew hekk u mbagħad wara ftit tgħidha sar minnu. Ma tantx iridu naġlu ejja ngħidu hekk. Eżatt. U issa fadal ħafna xi jsir, ġifieri għax issa ġiet battalja kbira għarraba u t-telek post, ġifieri ġejja battalja. Nottingham telfu. Nemmen li l-Arsenal u Liverpool diffiċli biex nilħuhom ħanejdu hekk. Għax donnom ishom speċjalment il-Liverpool ħarbu jiġru. Però t-timiet l-oħrajn qegħdin ifhem nista' l-weekend li ġej hemm Arsenal ma' City u mbagħad wara ikun Newcastle u mbagħad Liverpool ġifieri fadallu galore ġifieri. Le, li se jkun il-ġlieda hija għal-raba posta tkun ġlieda qawwija, ġifieri għax anke minn Newcastle dejjem qegħdin fuq wara u għaddejjin stedja ħafna. Ġifieri sa tkun battalja sal-aħħar u tara fixtures fl-aħħar mbagħad il-Chelsea għandhom l-aħħar żewġ logħbiet mal-Liverpool u mal-Nottingham Forest, ġifieri dawk se jiddeċiedu naħseb l-andament tal-lig minn se jkun wer. Imma fadal ħafna xi jsir. Chelsea għandhom problema bħala tim qegħdin hemm, imma fuq quddiem ma nistax insibu dak il-gob m'hemmx min jiskurja. U mbagħad għandna l-isbal tal-gol. Għax anke l-back four vera kienu tajjeb kontra s-City. Imma ħin minnhom il-winger waqa' lura u għalhom l-offside game. Ma nafx kienet jagħmel hemmhekk dawk qed joħorġu u daħħal il-plejer fil-logħba. Ma dik tinduna li hemm ċertu esperjenza nieqsa. Naħseb jekk nagħtu sentej ċans, naħseb Chelsea jkunu jerġgħu jiġġieldu għal-lig. Imma fadal ftit. U naħseb irridu narmaw daqsxejn quddiem u l-gowla se jkun naraw se nagħmlu, żgur. Mela, fuq il-gowl ċar kont se nsaqsik jien issa, kellu logħba vera delu disappuntanti nhar is-Sibt, kellu t-tort fit-tnejn mit-tliet gows lajtu, kummenti tiegħek fuq Sanchez. Ngħidlek pura verità, jien jaġġibni għax jagħmellek 4 saves tal-Maduffi u mbagħad jagħmel żbalji radikali, anke sempliċiment pass jew bidejh, jew b'saqajh. Teħilla Poland. Di jagħmel żbalji li jagħmluhom is-17-year-olds dan, 27-year-old bowler, ġifieri esperjenza għandu. Il-coach jemmen ħafna fih, kif qal il-coach għal-player meta ikun fuq qudiem u jisbalja ma tantx jidher. U l-gowler meta jisbalja jidħol ġo xibka u ġifieri dik li għandu. Imma xorta naħseb li wasal iż-żmien li naraw sa nagħmlu ġolla sta għax issa anka il-players mhux qed ikunu konfidenti biex joħorġu għall-attakku kif biex jisprimu ruhom, joqgħod daqsxejn lura. Meta inti jkollok il-gowler ta' ċertu stoffa ma tiddejjaqx toħroġ il-barra, imma meta jkollok warajk daqsxejn xejki tibda tibża biex toħroġ u Chelsea tibgħatu ħafna biha dik, ħafna tibgħatu biha. Mela, Joseph, l-ewwel kummenti tiegħek fuq il-logħba l-ewwel qed insellimlek. Nsellem il-ċali u nsellem il-Kenneth. Ħankun onestament, tant l nitkellem, ma stennejtx wara d-disfatta li kellna f'nofs il-ġimgħa Manchester City kontra Paris Saint-Germain, li naħseb mhux ħajjuħu li kienet jekk ngħid kienet disfatta kbira għal Manchester City li tkun mitnej b'xejn minn fuq battik lek 4-2.
Qed nagħmluha ta' spiss, ġifieri Iva, xejn ma sorpriż, ovvjament xejn. fl-Ewropa mbagħad. Ġifieri jiena stennejt wirja ħafna aħjar minn Chelsea li forsi jista' jkun li sabu wkoll setgħu Manchester City kienu naqab dak li go baxx. Ġifieri u kif rajt illi wara ftit tal-minuti għamlu żball u Chelsea marru fil-vantaġġ fit-3 minuta u fallew ukoll chances kif qal tajjeb ċali, jiena stennejt illi Chelsea naħseb kienu ħajsbu 3 punti. Però mbagħad bdejt ninnota illi minn nofsi għalop, ma' nofsi għalop hekk, Chelsea ishom waqfu totalment. Issa jew għax forsi kien hemm mument ukoll fejn il-ġixtimi jibbeżgħu minn xulxin. Però onestament x'inġabu ftit drop permezz ta' Gvardiol ftit qabel l-ewwel it-tmiem tal-ewwel taqsima, onestament ma kontx sorpriż bil-riżultat li l-Manchester City iċelhom dawru. Tgħidli għal xiex, għaliex ma nafx jekk jaqblux miegħi ċali u kienet però naħseb ma' nofsi għalob naħseb Chelsea il-moral beda jisu nieżel jew bdew forsi jibżgħu mis-City jew ma nafx jew forsi kellhom il-players qegħdin out of form. Għalija però mbagħad naħseb kif skurja Haaland jiena mbagħad mill-ewwel isni bdejt naħseb li il-partita kienet lesta, però naħseb ma stennex prestazzjoni daqshekk tajba minn Manchester City wara d-disfatta li kellhom f'nofs il-ġimgħa ma' PSG. Infatti dak li żball li għamlu Chelsea. Il-Chelsea żball li kien minflok ħarġu jirrabattu għall-attakk. Waqgħu lura, waqgħu reġgħu bdew ejja nżomm il-ballun, ejja anzi kważi bdew ħallu s-City iżommu l-possession. Inti meta kif tħalli t-tim l-ieħor qed ikollu l-possession, inti qed titlef il-logħba. Għax once li il-tim li għandu l-ballun, ma tista' tagħmel xejn. Tu l ħaġa li tagħmel titmur tiġġieled għal kwalinkwa ballun. Ġieli tarhom joħorġu kontra ċertu timijiet ibelħuk. Immorru jġildu għal kull ballun. Id-darba li żball li għamlu Chelsea baqgħu lura ma ġiltux għal dak il-ballun biex jgħidu għax kiku għafsu l-City u tawhom daqsxejn x'ismu, żgur il-logħba kienet tkun differenti, żgur. Law ħaġa kienet tkun iktar entertaining, żgur. Qed tifhem? U today kien ikun l-andament differenti. Imma mbagħad tqis oħra, il-Manchester City kellhom wisq jitilfu, ġifieri setaw jħorġu mit-Champions League, sa jkunu mhux fil-xismu. It was a big cup final għal both of teams, ta' ġifieri. Imma naħseb il-City kienet iktar il-grinta kienet iktar favorihom fis-sens ta' do or die. U naħseb on the day they turned up iktar mit-Chelsea. Ifhimni naħseb ovvjament jiena biex nkompli miegħek ċal naħseb Manchester City rridu l-logħba ħafna iktar milli rridu Chelsea. Eżatti, dik żgur. Però ħaġa oħra ċal fuq Chelsea jiena onestament issa mingħajr ma tħolik dawn l-aħħar 3 snin naħseb iċ-Chelsea l-iktar tim li nafqu flus l-Ingilterra. Ija mela. Għax eżempju jiġi plejer iġibulu il-min irid. Jiena onestament issa qishom ma' Maresca qisu ħajkun dak il-coach li naħseb qiegħed bil-mod ipoġġi l-Chelsea f'posthom, però jiena nistenna li bl-investiment li kull sena jagħmlu Chelsea nistenna li dejjem ikunu mat-tim tat-top 4. Eżatt, Alla ħares. U l-investiment l-City u Chelsea se jkunu fil-World Cup, Ukoll. Tajf, ġifieri hemm ħafna x'iridu nagħmlu both teams għax hija xi ħaġa li we are lucky to be there. Għax tnejjer baħna Champions League fi x'ismu f'dak iż-żminijiet tal-di. U din hija Apparti li dis-sena nħu ċans tajba conference ċar ukoll. Mela, naħseb il-conference l-iktar ċans kbir li għandna nkun onest miegħek. U kważi għalla ħasma neħlu għax għana tim ta' Champions League, mux ta' conference, ġviri dik suppost de. Imma l-futbol taf kif jinu, il-ballon tont u jmur feritu kultant, ġviri, mux da' dik. Antonello, jiena ħanejt ħaġa oħra, bir-rispett kollu lejn sieħbi kienet, jien onestament wara illi fl-istaġun li għaddew City kien tim
illi kellu fasi tajba, rebaħ il-Champions League, rebaħ il-Treble, l-sena oħra rebaħ il-League. Jiena stennejt illi ħajkun faċli li fil-Champions League jgħaddi mal-ewwel 8, mhux qiegħed ukoll barra mill-24, ġifieri is-City jiena li t-tim ta' sorpriża dis-sena kienu. Ejja, imma titqis waħda, ġifieri. Għandhom l-inġari ta' Rodri wkoll li jaffettwa. Le, ma kull tim tiġrilu di ta' daw għamlu 8 snin dominaw ix-xena u letteralment. Issa kellhom id-dip, da kull tim tiġrilu dik li jiddibja ftit. Issa kemm huma tajbin li huma one of the top teams in the world li jerġgħu joħorġu minn dik il-xisibhom. U naħseb li kapaċi ta' both teams, jina nemmen li il-City, ankun onest, hemm ċans iktar mill-Chelsea, fis-sens ta' li jkunu iktar hemm, għax aħna għatanna daqsxejn marx maturità, għandna bżonn dak il-plejer fin-nofs fej huwa ġeneral, huwa li jillidja dik qed nillekjaw fiha ħafna aħna. M'għandniex leader. Leader m'hemmx bħal pereżempju ma kellna John Terry. Jiena li l-aqwa plejer, jiena lejn Chelsea għandi ċertu ammirazzjoni ċar mhux raw inti Chelsea nsegwihom ħafna wara issa jien Milan ismi l-kbar, imma Chelsea nħobbhom. Waħda raġuni li forsi għandi dak tip ta' sospot lejn Chelsea kienet ħabba Frank Lampard. Frank Lampard kien plejer li vera kien jogħġobni. Frank Lampard kien is-sur masta tan-nofs huwa midfielder u għandek oħra kien jiskurja minn kullum kien. Dan tkun qed bati pereżempju bħal din logħba kien jivvinta l-ego minn set. U ċali Lampard kellu oħra li jinżomma hemm bħalma kienu wkoll Paolo Maldini li sfortunatament ma dekx issib players kienu players tal-flop u Lampard kien la flop ta' Chelsea. La dika fat pal Terry kien imut. Darba minnu letteralment deffes rasu qed jixxutja kontra l-Arsenal se jagħti xott, daħħal rasu ġolda, il-plejer li għor miskin ixxutja l rasu bħajċ joqgħodlu rasu, ovvjament dak il-ballun li xxutja u kważi qatlu kien għamel xi 3 minuti il-nokkijat tiftakar. Mal-isptar sakemm dak il-ġaġi lura. Eżatt. Dak il-logħba, dak it-tip ta' plejer qed tifhem. Għalissa m'hemmx li ħadd pjaċir fl-aħħar tal-logħba. Guardiola marfu Palmer u beda jkellmu u kien hemm dik iċ-ċertu ħbiberija. Vera apprezzajt dik il-xismu jien. Mela konna titkellmu wkoll fuq it-taqtija ħarxa, x'Ingilterra taqtija ħarxa għal probabli 5 postijiet fil-UEFA Champions League tal-istaġun li ġej. Kif taħsbu kienetu ċani li dan ir-riżultat se jaffettwa din l-istess tellieqa kienet. Tant fadallu diffiċli, speċjalment issa ġifieri qed naraw frar aħna tal-biki ġifieri l-lok li hemm diffiċli ħafna. Ovvjament kull punt jiswa, però pereżempju anke l-Bournemouth qegħdin jirbħu l-kulħadd daw hekk kważi tistennihom mal-ewwel 4 wkoll, ġifieri l-Aston Villa ġew drola ħallhom mal-West Ham. Kienet qegħdin 40 points Bournemouth, Ġifieri waqna 41, ġifieri. 41. Sinċerament, bħalissa hemm ta' kwas il-41 ukoll, ġifieri mbagħad hemm Nottingham Forest bil-44. Ġifieri neħki l-Liverpool u l-Arsenal xnajdlek dawk qegħdin first 4 żgur. Imma the rest mis-City sa Bournemouth. Mbagħad ikollok tinsix li għandek it-timijiet l-oħra li qegħdin Wolves, Leicester li qed jiġġieldu għal bottom. Jekk daw
Se jiġu Ħajtu fil-logħba biex ma jħawx jiġifieri. L-Ingilterra Ġifieri- titgħallem kulħadd titik logħba. Fadal ħafna lob. Efimni l-logħba kontra Chelsea forsi għal moral tiswa wkoll mhux ħażin, speċjalment tistanna l-aħħar logħba ta' Champions League. Jekk mhux se nerbħuha żgur m'għandniex ċans li ngħaddu. Però rigward il-league se jiġri fadal ħafna jiġifieri efimni għaddejjem dak tieni round allura. Jiena ma nkun sorpriż, ġifieri xi ħaġa daqsxejn diffiċli li Newcastle ella tarhom on top, hekk jibqgħu jilagħbu kif qed jilagħbu u r-riżultati li qed iġibu hemm medina ġifieri qed ikunu hemm. U tinsiex li fadal 10 tiem l forsi 8 tiem transfers se jsiru x'ma jsirx għall-lavorja any transfer that happens now nara ċalli, jina lija, ċalli semmejt Newcastle, jina lija onestament ma nafx jekk taqblux miegħi, però jina lija l-aqwa attakkant bħalissa fl-Ingilterra huwa Isaac għalija magħhom jiet. Mela, Għalija. U punt validu ħafna. Għax għalhekk qed ngħid jiena I wouldn't be surprised. Għax għandhom għax inti at the end of the day min jerbaħ, min jiskurja. Ekku. Ġifieri aħna għax mhux qed nerbħu, għax mhux qed niskurjaw. Naħseb għandkom bżonn dak il-number 9 jinċal. Żgur, Vlahovic. biex nkunu fair fuq Jackson, ġifieri qed jilgħab lob tajjeb ħafna u l-lak mhux qed ittieħ, il-lak għax inti mbagħad għandek oħra daqsxejn tal-fortuna trid tgħinek. Batlu mal-lasta, joġi il-gowler jagħmel xi sejf tal-madon li jbelħek. Meta kien jilgħab ġo Spanja kien jiskorja ħafna ġifieri bħala plejer Nicholas Jackson ġifieri bħal Nkunku dawn plejers li jiskorjaw jiġu fl-Ingilterra jisibu aktar diffiċli kultant ukoll. Ma tafx jgħidulu għax jiena li jagħmel l-effort u jaħdem ħafna. U qed jagħti ħafna blalen, ġifieri dejjem ikollu assist tiegħek, dejjem qed ikollu assist fil-gowl kellu assist pereżempju. Ġifieri u għandek waħda his witty jisraqlek il-blalen. Tkun jgħid logħba qiegħda daqsxejn monota jiġu jisraqlek ballun u għandu waħda jgħaddi bejn 3 players 4 easy, ġifieri he can handle the ball. U ma jitilfux malaj il-ballun, ġifieri jittekeljaw u jibqa' jużab il-ballun jibqa' dejbih. Li għandu miskin jagħmellek biċċa xogħol jaqbiżlek 3 players u di mbagħad fl-aħħar biċċa jitfgħu barra. Il-finishing mhux hemm imma nemmen li once li jiġġelja kollox it-tim hemm għad. Ismani, jiena ħanejt ħaġa, jiena tara jiena nżomm mal-Milan bħalissa l waħda mill-ikbar nuqqasijiet hija li m'għandniex dik il-ponta, m'għandniex il-number 9. Il-9 hija l-iktar ħaġa. Li insumit. Sfortunatament dak il-9 li niftakru aħna niftemu Luca Toni, Christian Vieri, Inzaghi. Chelsea. Inzaghi. Iktar dak il-9 twil b'saħħtu dak it-tip ta' 9 li qed jiġi nifrasi. Dik l-importanti bħalma kien Drogba jagħmillek 80 minuta jisek ma tarax fil-logħba, mbagħad fl-aħħar 5 minuti vinta l-ego li ma tarax bħalu. Kemm kien jogħġobni dak il-plejer ċalistra? Kien inkredibbli. U kellu oħra. Dik li Isimni Ħalandi l-istatistika li għandu anki sena l-oħra ta' qabel tal-goals jiġifieri one of the top su. Imma dis-sena kienet mhux qed tajjeb kważi xejn, Dis-sena m'hemm ħadd.
Eżempju, aħna għandna l-Foden li kien il-plejer ta' sena. Is-sena l-oħra kien Stilla. Is-sena mitfi wkoll jagħti ġifieri is-sena kulħadd qisu naqqas ir-ritmu tiegħu, it-tim kollu. Mhux dak Mela. ieħor kollha b'xi mod. Da jaf ikun hemm xi jkun qed jiġri fid-dressing rooms u għax aħna ngħidu ħafna nistgħu nitkellmu bħala supporters imma xi jkun qed inti trid tara xi jkun qed jiġri fil-pitch meta jkunu qed jitrenjaw. Jekk ikun hemm ċertu problemi, mhux bil-fors ta' futbol bej players bejnietom, jew familji kollhom problemi ta' bin-nisa jinnaf ċatet mitlu ommu, bla bla. Għedit biddillek l-andament tal-lopu. Ġifir daw at the end of the day, they are human beings, tajdax mux professionals, professional kemm inti professional, jekk hemm xi ħaġa tiddejqek, moħħok mhux qed jaħdem tajjeb. U dik kultant ninsuwa aħna għax ma jsiru daw mhux robots tajthom listin u mxew ġifieri kultant ikun hemm ċertu affarijiet li jkunu not always football related jafu jkunu other problems u tiskanta it will affect all the team. Għax inti meta jkollok bħal Foden per eżempju, dakin jisu kollox jaħdem fuq f'daqqa waħda joqoslok l-oħrajn sa taffet uomu. It affects the whole thing. Il-football dik is-sabiħ tiegħu. It's not an individual thing, it's a teamwork, cohesion u kif sa taħdem fl-imkien. Iktar ma jkollok dik l-unjoni li taħdem fl-imkien, dik is-sabiħ tagħha li nafu żgur li sa jkun lik interessanti u hekk hawn xi ħadd jilgħab il-flus minn ġej it-tieni u t-tielet. Ngħidlek ma tistax tgħidha dik. Żgur. Mela, il-ħin literalment ħarbidna għal dan is-segment. Kienet fil-qosor l-aħħar aħbarijiet mill-Manchester City Supporters Club Malta jogħġbok. Bażikament ta' ħabbarijiet kellna l-tliet għall-miliet issa-għaddiet ukoll, konna grupp tajjeb grupp sabiħ. Qegħdin niddiskutu bħalissa kif ħaniltaqgħu nhar l-erbgħa għax hija logħba importanti ħafna u anke mbagħad fil-weekend mal-Arsenal. Ma stax iżu iktar qegħdin nimxu ġimgħa b'ġimgħa biex niltaqgħu u dan u nkunu grupp flimkien nifirħu u niddisperaw flimkien. Ġifieri bħalissa qisu l-aħbarijiet huma dawk relatati mal-logħob li qegħdin jiġu ġimgħa wara oħra. Mela, grazzi, Kenneth, grazzi ċolli tal-interventi tagħkom. Kull ma jitnajt li Chelsea Football Club qed jerġgħu jiltaqgħu Birkirkara. Min ikun irid imur ġifieri qed jerġgħu jiltaqgħu hemmhekk. Jien għadni ma bdejtx immur, hopefully nerġa' nibda nidħol daqsxejn fl-atmosfera x'kelli abba xogħol kelli nqata' daqsxejn mill-klabb. Imma qed jagħmlu ċertu affarijiet sbieħ ħafna fil-dik. U tal-invitation. Tajjeb fejn pjaċir tagħna illi ovvjament nippruvaw bħalma nagħmlu s-soltu nagħtu naqra spazju lil kulħadd fil-pjer tiegħu mela grazzi Ċolli u grazzi Kenneth. Joseph se jibqa' magħna t-tielet parti tal-programm fejn se jingħaqdu wkoll Roberto u Karl u nkunu ħaniddiskutu x'ħaġa sejra Serje A, il-kampjonati minuri lokali u t-tazzi UEFA li se jkollna f'nofs il-ġimgħa f'Champions League u f'Europa League. Imma qabel xejn waqfa ta' 3 minuti ħalli mmorru għal reklami. Ibqgħu magħna, dalwaqt inkunu magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija.
Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun, fejn kien qabel il-ħanut tal-Women 2000. U taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael's Butcher, dan li jinsab il-Ħamrun, jew inkella ċemplu fuq 2124-8651 jew inkella 79047220. Merba lura t-tielet parti tal-programm botta u risposta fejn issa kif qegħdin taraw ser nitkuna fuq diversi temi oħrajn li kellna mill-ġimgħa fuq il-najt nkun nixtieq jintervjeni u saqsi d-punti tiegħu jew l-kummenti se jagħmel dan is-sezzjoni li għandna miftuħa għal ma' din ix-xandira. Mela l-ewwel item li għandna fuq l-aġenda mis-sezzjoni affarijiet oħra. Serie A, Napoli 2, Juventus 1. Roberto, Napoli jikkonfermaw, Juventus jiddelutu. Naħseb it-tnejn konfermajna. Napoli konfermaw li ħajkun title challengers u aħna konfermajna li qegħdin bla coach. M'hemmx titwir tal-lawża, m'hemmx titwir tal-kliem. Coach li mhux kapaċi jassorbi l-pressjoni li jkollu. L-ewwel ħaf kien tajjeb biex inkun nagħt kollox, biex inkun suġġettiv, però ma nafx jew fil-half time tfilhom l-switch il-players kollha jew ma nistax nifhem. Din logħba fakkritni fil-final ta' Champions League ma' Real Madrid ġo Cardiff. L-ewwel ħaf konna tajjeb, tieni ħaf bqajna fid-dressing room u l-ġid istess ġara nhar is-sibt. Jiena bħalma sħaqta u hekk hemm il-darba nerġa' nisħaq illum jiġifieri dal-coach mhuwiex denju li jmexxi klabb bħal Juventus u nittama li Ġuntoli ikollu l-kuraġġ, ħalli ma nużax kelma pastaża. Nibdaw xi multa b'naħsib. Li l-bieraħ qabel illum jieħu d-deċiżjoni li jbiddel il-motta u jġib coach li jista' l-inqas jieħu l-aħjar mill-iskwadra li għandu bħalissa. Il-problema li għandek sal-World Cup naħseb titwikka bih dal-coach. Għax bis-sena ntom ukoll għandkom tilgħu l-World Cup. Jekk jiġri hekk għalija Ġuntoli jkun falliment ukoll għax diriġent tajjeb huwa dak li jidentifika il-mument li għaddej minnu l-klabb u
jieħu deċiżjonijiet li hemm bżonn jieħu. Issa kku beżan li jneħħi l-mod ta' x'ġabu għax ridu b'saħħa, mela allura ġunta li mhuwiex denju laqqas li jkun hemmhekk jiddispjaċini ngħidu. Jiġifieri hemm bżonn bidla, ċara, hemm bżonn bidla. Jekk il-Juventus iridu mqar jiġu mal-ewwel erba', hemm bżonn bidla. Illum qabel għada, m'hemmx tara. Jiġifieri ifhimni, jien naħseb dawn ġiex logħbiet ħajkunu determinanti nhar l-erba' mal-Benfica u nhar il-Ħadd mal-Empoli, għax jekk mhux ħajrbaħ daw it-tnejn, naħseb għandu tiġi minnu li jaqbad jwarrab għax ikun falla u m'hemmx. Dan ma nistgħux nġibu skużi. Il-Juventus kellhom fl-opinjoni tiegħi l-aqwa kampanja akkwisti li kellhom il-klabb tas-serja dis-sena. M'hemm skużi issa li ma kienx hemm flus biex jixtru plejers ġabulu, plejers ta' kwalità, imma sfortunatament mhux. Pero Roberto naqbel miegħek kollox ma qed però ħansemmi punt wieħed fuq dan. L-iktar plejer li nefqu l-Juventus flus fuq li huwa Cup Miners fil-ground ma jagħmel xejn, jiġifieri vera l-aqwa akwisti, però jiena nirraġuna meta inti ħadd tagħmel akkwist dejjem kaxxa magħluqa għax m'għandekx garanzija kux ħajaqbad jew le. Iva veru, imma tistaqsi għalfejn dal-plejer mhux jirendi. Right. Number one, għandu bżonn joqgħod bil-qiegħda. Għax da ċert li għandu postu garantit fit-tim, jilab kif jilab jibqa' jilagħbu. Right. U tu, għal il-pożizzjoni li qed jilagħbu mhijiex il-pożizzjoni li kien jilab mal-Atalanta. Allura mhux jirendi. Right. Mark Kembri qed jgħidlek hawnhekk Roberto, il-ġurnalist Romeo Agresti qal li anke ma Juventus ma jagħtux il-Champions League li jmiss, season ieħor Motta se jibqa'. Mela f'dak il-każ ikun falliment doppju. Għax jekk wieħed janalizza kemm ġabu punti l-Juventus issa ma' snin li għaddew, mhux talli għar minn Majfredi, talli għar minn Del Neri. Ġieħ il-bambin ta' u da ħanejdilkom di da żball. Meta jkollok bniedem li kellu one season wonder, ma tistax taqbad u ġibu ma' klabb kbir. Da kell isiru kemm bil-coaches u kemm bil-players. Right. Da kien photocopy ta' Majfredi. Kien mal-Bologna nserdaw mal-istess klabb, it-tnejn jilagħbu futbol sabiħ, it-tnejn daħlu l-Bologna fl-Ewropa, ġew mal-Juventus, nefqu balla flus, it-tnejn li huma u ma għamlu xejn. Right, jiena jalla ikun hemm il-gazz biex nerġa' ma nżawx kelma oħra li tista' twaħħalna multa u itajruh minn hemm illum qabel għada. Right, għax mhux anke l-personalità tiegħu mhix denja li jkun coach ta' Juventus, jiddispjaċini ngħid. Right, u nhar is-Sibt inti werid id-differenza bejn meta jkollok coach tajjeb għal meta jkollok coach li mhux tajjeb. Conte fil-ħafta jinbidel il-logħba u da għamel substitutions, kull ma għamel da il-players tiegħu qajjimhom ir-raqda li kienu raqdin fl-ewwel ħaf u fit-tieni ħaf ħartuh ground jiġru. Dik id-differenza. U Roberto, kemm nistaqsik domanda Roberto, il-fatt li Locatelli reġa' għamel il-paprata li għamel kontra Milan fis-Super Cup, reġa' għamel penalty ieħor. Jiġifieri issa ħankun onest, jiena rajtu 50-50, ma rajtux li kien penalty dirett, ma nitkellem id-dritt. Penalty ċar, bla tidwir tal-lewża, alright, mina suġġettiv jiġri, m'hemmx dubju li kien penalty. Alright? Locatelli għandhom ituh l-award tal-iktar plejer fit-tim tal-Juventus li jagħmel iċ-ċuċati. Alright? U jurik plejer u mela inti tmur tagħmel sliding tackle fil-kaxxa kif għamelu. Dik l-ewwel ħaġa li d-difensuri jitalmu. Qatt m'għandek tagħmel sliding tackle fil-kaxxa. U għamilha dartej. Alright? Ma tistax u b'kull rispett anke l-passes tiegħu qed jaħseb li sar xi pilloda joqgħod jilgħab fin. Għalfejn jibqa' jilagħbu. Għalfejn xejn Douglas Luiz biex inġibu l-partner tiegħu biex noqogħdu nużaw għall-marketing għax għandha ġisem sabiħ. Għalhekk ġibni Douglas Luiz. U ejja, come on ta'. Teħ ċans plejer ħajibda jilgħab. Mhux qatalu rasu jien anke ta' dan ilu. Illum ikkommovini dak il-messaġġ li tella fuq is-social media dan ilu.
plejer li jħobb il-klabb tajru lem qisu qatt ma żista. Għalfejn dana kollu biex inżommu l-Tiago Motta. Xi bravura dik. Rajt, xi bravura dik. Jiġifieri imbarazz dik Mela, il-kelma. kumment finali fuq dan l-argument finant Brady Buġeja qabel ma naqilbu għas-suġġett li jmiss. Ir-riżorsi huma limitati bħalissa qed nirreferi għal Juventus, però kull logħba jkunu minn fuq Juve u dejjem iġibuhom. Dan ifisser xi ħaġa ħażina ikun hemm. Fejn huma riżorsi limitati, Brady? Taf li l-pankina li kellhom l-Juventus nhar il-Ħadd tiswa l-miljuni Vlahovic, Douglas Luiz, Wea, Conceição, alright? Kollha bil-qiegħda daw ta'. Kollha bil-qiegħda, jew inkella ħadna l dal-Portugiż full-back. Naqta rasi barra, li sal-aħħar tal-istaġun jekk jilab ġixlob tlieta ħafna. Juriku li mhux ħajużah. Biex jilab il-Mekkeni? Full-back? Ma nistax nifhemu jien. Jew inkella kellek il-Limbangula qiegħed top form, ħallih bil-qiegħda. Lab il-Nico Gonzalez li bħalissa tjażaq. Flok labu fuq ix-xellug biex jikkatja n-nofs u jiġi favur saqaħ, le, labu fuq ix-xellug, alright, u bil-lemin da mhux tajjeb, Yildiz flok jilabu in-naħa l-oħra fuq ix-xellug labu fuq il-lemin. Qed inaqqaslu 50% tal-potenzjal tiegħu. Ma tix tkun xi Mourinho daw biex tindunhom daw l-affarijiet ta'. Daw huma affarijiet bażiċi ta' coaching. Alright, affarijiet bażiċi ta' coaching. Ma nistax nifhem, onestament. Mela, immorru għall-item li jmiss fuq l-aġenda, EasyBet kampjonat amatorjali wieħed, riżultati ta' 12 ġurnata, għattartej xajra Tornadoes wieħed, Blizabuġu St. Peter, San Juan u jirbħu San Juan u ħabxej, Gargur 4 Kirkop United 3, Luqa St. Andrews 3, Ormi xej, taru kol riżultat fuq il-grafika Mars Skala 2, Zejtun Corinthians 3, Melli ħaxej, Rendi wieħed, Msida St. Joseph wieħed, Rabat Agers 5, Pembroke 3, xej Vittoriosa Stars 2 u il-klassifika li issa qed tara żewġ timijiet fil-quċċata Blizabuġu St. Peters u Vittoriosa Stars 31, San Juan 29, Luqa St. Andrews 27, Xajra Tornadoes u Attart 24, Rendi u Ormi 21, Kirkop 13, Melliħa 12, Pembroke 10, Zejtun 9, Gargur 7, Mars Skala Rabat 6, Imsida St. Joseph 3, Joseph għandna ħafna fuq ix nitkellmu rigward din id-diviżjoni. Jew ħanibdew fuq ir-rebħa li ksibtu r-Rabat il-bieraħ, jew ħanaqbduha fuq ir-rebħa ta' San Juan fuq Blizabuġa. Għażel int. La jiena nibda mir-rebħa li għamilna aħna ir-Rabat il-bieraħ, ir-Rabtin, ksibna rebħa ta' 5-1, rebħa meritata, rebħa li rat id-debut ta' wieħed mill-barranin li sabu x-xibka 2 li huma l-bieraħ. L-unika żball li sar fil-logħba kien li ġabu dro l-imsieta ġifieri, però naħseb il-kumplament konna iddominajnija. Fl-lejl aħħar tal-ġimgħa li għaddiet kellna wkoll inbidlu għamilna ċertu bidliet ukoll fl-istaff tekniku. U ġifieri kellna wkoll jista' ukoll naħseb ġifieri anke l-andament naħseb kien hemm ċertu bidla l-andament tal-Braves, ġifieri labna bi grinta. U nittamaw illi din tkun it-turning point wara staġun li sfortunatament kellna ħażin li kellna. Nittamaw illi nkomplu mixjin u nżommu postna fil-lig amatorjali wieħed. Fuq il-logħba l-oħra Blizabuġa Yes? Kemm nikkummenta komment. Dituri pereżempju l-kuraġġ li jkollu diriġent. Ir-Rabat bidlu l-coach mill-ewwel raw andament pożittiv. Dik hija differenza. Ġifieri proset, well done. Thank you. L-istess ħaġa kif għamlu l-Milan f'Konsejsaw allura Roberto. Issa mhix il-Konsejsaw hekk jogħġbok għax Ole, mhux l-istess. Mhux l-istess. Il-fortuna naħseb dar-raġel għandu xi abbasanti taħt il-qalziet. Jiena li għaw ċajti ġa Konsejsaw. Jiena li ċerti xieni ta' serjetà bir-rispett kollu. Ismani, għalla ħares tajdlix li għaxpeja pissigaru fil-dressing room. Ismani, għalija ħattu coach Purċinell. Għaxpeja pissigaru fil-dressing room? Ma namiliex jena.
U Memx teħlita, sorry. jek mux iċċalabra mal-players kienu. No. Inti dawk il-players, inti titiżommilhom ir-riedni. Ejwa, wara rabta Ta' Kalabria l-biraħ ma daħħax fil-ground. Sinu? Ta' Kalabria l-biraħ. Imma Karl, ismani wahda, tini naqa ċans. Jena mux ħan ikkundanna l-Kalabria u laqas ħan ikkundanna l-Konsejsaw. La, għedin naqbdu din ġrat u kol. Mela, la qed naqblu fuq di. Mela, l-ewwel net ma noqogħdux nagħmlu l-istejjer kif għamlet ċertu media x'mara li joħrid joqtlu, eċetera. Mela, il-bieraħ ġara episodju illi il-Milan irnexxina dawwarna telfa f'rebħa b'ġiex gols fl-aħħar ftit minuti. Alright, klat li ta' bit-tnejn. Issa li ġara, il-bidu li ġara kien li fit-tieni gowl, kif rajna it-tieni gowl, Kalabria għamel paprata kbira l-laqsan fin-nofs, salla pil-muża u spiċċaw il-Parma ġabunna 2-1. Issa li ġara fl-aħħar naqra Konsejsaw mar b'mod grintus biex jikkorreġi l-Kalabria. Kalabria stess sammetta li kienet ċertu adrenalina. Però li ġara l-bieraħ bej Konsejsaw u Kalabria rajniħu gol bej Bonucci u Allegri. Rajniħu gol bej Lautaro Martinez u Conte. Rajniħu gol fit-tim tal-Fiorentina. Ġifieri jismani daw affarijiet illi mhux l-ewwel darba li ġew, ma nagħmlux l-istejjer kbar kif għamlet il-medja għax għaxtu u ma għaxtux u mara li huma marġaliex. Xin ikollok ċans. Naħseb Kienet ta' adrenalina, adrenalina ta' waqt il-logħba. Mela. Jien biex kun taf. Ta' Sant Juan daw żgħar. Tieni ċans, ma Antonello ħanrispondi jekk jogħġbok. Mela wan. Jiena jekk taħseb li jiena anti Milanist biex tkun taf jiena t-tieni tim tiegħi huwa l-Milan. L-Italja. Għax jien Milan missier Milanist u dejjem kelli faxxinu lejn dak it-tim, speċjalment meta t-timiet kienu vera timijiet u speċjalment kun bħali għandek daqsxejn żmien u Roberto naħseb bħali wkoll jien kien jiġennuni l-Milan ta' Sakki u ta' Capello. Biss. Jien qed ngħidlek punto di vista f'dik il-pożizzjoni. F'dik il-pożizzjoni sabiħa l-euforija, nifmek, imma jiena kieku jien president nara dawk il-kummedji jista' jirbaħ l-Champions League. L-għada jitlaq. Għax jien nemmen li daw int ma tixturjhom qed tikoll il-kirxa magħhom, jiena nemmen ħafna li tkun awtoritativ, mhux awtoritarjan. Karl, il-bieraħ il-logħba Milan Parma rajna. ċans, inti nsejt issemmi episodju illa la ġara waraħ. Għaliex kien hemm kunċert Kalabria bħala captain li naqas marru dak il-kunċertu 5 oħra tal-Milan u nkazza. Hemmhekk għandu raġun il-coach jinkazza, imma da irid jgħid mija kulpa di bħal meta tat il-konfidenza. ċerta konfidenza ma tingħatax. Karl. Ħajmur ġopan jagħmel li jrid, imma din issa u jaħasra il-Milan u rajt b'dal coach vera ħadu s-Super Cup u 200 sena oħra jekk ħajkun għadu jeżisti l-futbol bħala sport ħadd itniżżel li fl-2025 il-Milan ħaduha. Imma jiena dal coach jiddispjaċin daw l-affarijiet ma nittollerhomx sew forsi jiena stramp, forsi jiena militari, imma bir-rispett kollu. Imma coach, skużani coach kont ħanejlek, Karl, ismani waħda, din għamlu wkoll l-istess iċċelebraw u zifnu għamlu. Ancelotti u ta' meta Real ħadu il-Champions League. Tantu jekk rajt il-logħba l-bieraħ, tant kemm ma jtihomx konfidenza, illi l-bieraħ x'imkienu għax Teo Hernandez u Leao kienu ħażin, fil-halftime għalahom u r-riżultat ġie. Ġifieri meta kellu jieħu deċiżjoni fuq l-awaġġ press li għandhom il-Milan, il-bieraħ ħada. Issa jiena ma nemminx illi l-ewwel net naħseb dak il-litrat kien hemm Teo Hernandez għamel avveniment din il-plejers kollha u kien hemm ukoll Benjamin Pavard għax Teo Pavard u maħbib ħafna għax laħaq 30 gol u għadda l-Maltini u għamel avveniment. Però ismani dak ġifieri kull tim ta' plejers, ġifieri kien hemm anke plejers minn timiet oħrajn li ġilli marru kunċerti u hekk, ġifieri ma naħsibx li l-coach. Il-kwistjoni mhux qabel lobek bir-rispett kollu. Jien niftakar. Ara, tal-kunċert kien nhar il-ġimgħa. Nhar il-ġimgħa kien. Imma mhux qabel lejlet logħba, ħanilek ħaġa ra. Daw professionals, daw qed tinsew. Jien niftakarni, Antonello ħajftakru żgur. Tiftakru tal-bot mal-ħibs? Antonello. Ejja.
Jien niftakar li l-Missier u l-Brian Talbot il-ġimgħa flaxija imorru jiċċekkjaw il-bars ta' paċi fil ta' Sliema biex jarem xi plejers. Aħseb wara daw, bir-rispett kollu. Imma daw kunċett ma marrux ġo bars jiżablu Karl. Hemm differenza. Imma isma' lek ħadd mur kunċert u għajja. U ma tuħux drink kemm ismani jekk din mela salla qed ngħidu fuq din, ħan nitkellem naqa' ma nafx jekk ratux ta' Ruben Amorim taqsew fuq Rashford. Qal aħjar nniżel il-coach tal-Gurret fuq il-bank milli Rashford illi qabel il-logħba kien għandu kemm ħirex minn night club. Hemmhekk turi n-nuqqas ta' professjonalità kif kien għamel darba Ronaldinho. Ġifieri ismani daw vera forsi professionals però mbagħad kunċ għandhom ħabis oħra għandhom id-dritt imorru kunċert. Golan ta' fal-fejk ċew ir-Roma. Ħabba is-sigaretti u l-alkohol barra għalulu. Serjetà, issa Golan joġobni jiena ir-ritmi ta' jibqalu fil-ground imma barra. Ma tistax ċerti affarijiet tagħmilhom. Ejja ħankunu daqsxejn seri. Xaqan Angolan. Mela mhux bil-program. Mela ħarġu maħbar fuqu. ċarrestat. Spiċċarrestat. Mela, lura s-suġġett għax il-ħina tiġi Joseph kontra ħadd ċarġa fuq Birza San Ġwan. Ifibni Birza Buċa u San Ġwan Antonello huma tnejn li insertajtna fil-coaches tagħhom li huwa tnejn mill-aqwa coaches Edward Azzopardi u Xavier Saliba. Tnejn li naħseb opinjoni tiegħi personali mill-ftit li rajt s'issa fil-lig għandhom materjal iktar milli għandhom il-Birgu. Iġifieri opinjoni tiegħi dejjem, iġifieri mhux qed ngħid li l-Birgu mhux tajbin għax huma tim tajjeb għax għalima għalli għall-aqwa tliet timijiet huma dawk. Però issa jidher li l-kampjonat ħajjiġi iktar u iktar interessanti jiġifieri Birza Buġa ilhom jippjanaw biex jitilgħu anke mis-sena l-oħra u sena l-oħra kienu fallew għal xi ftit jiġifieri għal ftit punti. Jidher ukoll li onestament San Ġwan minkejja li kellhom bidu mhux daqshekk pożittiv issa jidher li naħseb qabdu r-ritmu u naħseb anka ċertu rebħ li din ir-rebħa mal-leaders naħseb il-San Ġwan peress li l-gow ġi lejn l-aħħar San Ġwan ukoll mentalment ħajkunu naħseb preparati aktar. Tajjeb wisq. Mela, Karl, sakemm ukoll ħanu qed nuru l-grafika bir-riżultati li kellna Challenge League u mill ċertu kumment qasir ħafna fuq il-sitwazzjoni f'dal-kampjonati fejn qed naraw il-Valletta illi fil-Challenge League rebħu 3 punti importanti fil-konfront kontra Sweden United u fil-klassifika komplew jaħarbu bid-distak issa bejnhom u Marsa kif qegħdin naraw mill-grafika jitla' għal 7 punti fil-waqt illi fil-kampjonat amatorjali 2 kompli mixja pożittiva ta' Victoria Hotspurs li issa ittawlu wkoll għal 10 punti d-distak bejnhom u bejn imqabba wara li l-imqabba ġabu draw kontra St. George's. Kumment fil-qosor fuq daw iż-żewġ timijiet. Jogħġbok? Ifhimni, mela. Il-Valletta. Il-Valletta fimni. Kienet ħasda għal kulħadd, speċjalment dawk li għandhom l-età tiegħi li jiftakru anke l-belt saħansitra rebħu s-sittazzi li minħabba ċerti deċiżjonijiet banali u immaturi spiċċaw il-Valletta biex ġew relegati. Jiġifieri li l-Valletta jagħmlu staġun u jitilgħu rieħ mill-first jien nemmen li kienet xi ħaġa mhux jiġifieri tqila biex issir anzi kienet il-mas tagħhom. U nemmen li jekk Valletta ħetilgħu Premier ħetilgħu armati sew biex jerġgħu jkunu fost iċ-challengers. L-istess jingħad għal għall-Lawċino ġifieri il-Victoria Hotspurs jiena naf kemm ramaw bis-serjetà, kemm jixtiequ din il-promozzjoni ġifieri nafu l-qalb u l-passjoni l hemm, so mhu qed nisimgħu xejn ġdid imma affermazzjoni ta' dak li ġie maħsub għalih. Ġifieri kemm Valletta u kemm Victoria Hotspurs l-ambizzjonijiet hemm qegħdin u kull ma qed naraw hija konferma ta' din l-ambizzjoni.
Mela fadlilna daqs 10 minuti għal dan il-programm u nixtieq li dan 10 minuti niddedikawhom għat-tazzi Ewropej li se jkollna f'nofs il-ġimgħa hekk kif ser ikollna wkoll l-aħħar ġurnata tal-League Phase. Ħanibdew mill-Champions League fejn ser ikollna daw il-logħbiet Aston Villa Celtic, Barcellona Atalanta, Bayer Leverkusen Sparta Praga, Bayern Munich Slovan Bratislava, Borussia Dortmund Shakhtar, Brest Real Madrid, Dinamo Zagabria kontra Milan, Girona Arsenal, Inter Monaco, Juventus Benfica, Lille Feyenoord, Man City Bruges, PSV Liverpool, Salzburg Atletico, Sporting Lisbona Bologna, Sturm Graz Leipzig, Stoccarda Paris Saint-Germain, Young Boys Stilla Hamra Belgrad biex għanna din il-klassifika wara 7 logħbiet. Liverpool li huwa kwalifikati diġà għall-aħħar 16, 21, Barcellona nistgħu ngħidu hekk moħħhom mistrieħ ukoll b'18, għandna mbagħad Arsenal u Inter b'16, Atletico u Milan 15, Atalanta 14, Leverkusen Aston Villa, Monaco, Feyenoord, Lille u Brest b'13, 12 punt ta' Dortmund għal Bayern, Real, Juventus u Celtic, għandna mbagħad il-PSV u l-Bruges b'11, Benfica, PSG, Sporting Lisbona u Stoccarda 10, City u Dinamo Zagabria 8, Shakhtar 7, Bologna 5, Sparta Praga 4, Leipzig, Girona, Stilla Hamra u Sturm Graz u Salzburg 3, Slovan Bratislava u Young Boys xejn. Roberto, naħseb il-logħba tal-ġimgħa bla dubju hija dik bejn Juventus u Benfica. Ngħidu hekk, hemm ħafna logħbiet interessanti, ovvjament iż-żewġ timijiet huma ċerti li ħajkunu fil-playoffs, jiġifieri huma remoti ċ-ċansijiet li Juventus jispiċċaw mal-ewwel 8. Jien naħseb aktar huwa interessanti is-City jekk hux ħajrnexxielhom ikunu fil-playoffs. Ovvjament diġà għamlu 3 akkwisti is-City, jalla jieħdu l-Kambjażo wkoll, jalla. Ma naqbilx miegħek Roberto ta' fuq di. Le, jalla jieħduh, mbagħad ngħidlek għalfejn ġus xi darba. Però ovvjament fi-Champions League kollha kemm aħna nafu li r-riżultat huwa wieħed imprevedibbli f'kull logħba, taħseb li tim ħajkun ħajrbaħ faċilment u jispiċċa jiswa fi telfa mhux mistennija, ġifieri l-aħħar logħba kapaċi ħajkun hemm ċertu tip ta' pressure fuq ċerti timijiet. Ovvjament issa ħatkun interessanti biex naraw mbagħad l-akkoppjamenti li ħajkun hemm fil-playoffs fejn ovvjament mistennija jkun hemm logħbiet bejn timijiet meqjusa bħala ġiganti fil-futbol Ewropew. Zef, Milan, Dinamo Zagabria, Inter Monaco, nibdew kun nibbildi hawn naqra lej x'inhu ġej iżjed il-qudiem. Milan u Inter jidher li huma kważi ġewwa għal post fil-playoffs. Li kont int minn flok Inzaghi jew li kont flok Conceição. X'approach kont tinżel għal dik il-logħba meta taf il-logħba l-kbira li se jkollna l-ħadd bejn Inter u Milan mbagħad. Tinżel full team għal riżultat jew sserraħ għad-derby għax taf li għandek siq ġewwa. Ifhimni Antonello, kif taf il-bieraħ naħseb għalija issa jista' jiġi kollox, Inter ħajibdew b'vantaġġ ħabba li Fofana ħajkun diffidat kontra Inter wara li l-bieraħ qara l-karta safra. U naħseb dak huwa żball li għamel Conceição il-bieraħ illi beda l-Fofana meta nara l-ħadd għandna d-derby. Jiena personalment bħalissa għalkemm ovvjament derby dejjem derby, però bħalissa jiena moħħni biex inġib dawk it-3 punti tagħna l-derba biex nikkwalifika u nevita il-playoffs u nidħol mal-ewwel 8. Jiġifieri Dinamo Zagreb sentejn ilu tajnihom 4, ovvjament ħanibdew l-favoriti, però jiena naħseb illi l-aħjar li nibda naħseb bil-full team tas-soltu biex nipprova kemm jista' jkun nagħlaq il-logħba kmieni jekk ovvjament ir-riżultat imur favorina u mbagħad inserraħ għad-derby. Jekk ma jimpurtax Antonello kellu diskussjoni l-bieraħ ma nafx il-kundizzjoni ta' Barella wara l-bieraħ jekk huwiex
injured jew li għadni ma segwejt xejn illum Smajt onestament. xejjina Volderi jidher li Barella kollu sew, ovvjament nimmaġina li nhar l-erba' jerġa' jibda l-Frattesi f'nofs il-ground u jiena l-inqas naħseb Inzaghi jibda bil-full team u jserraħ. Jiena onestament ġifieri serraħ kont, nemmen li mal-Monaco l-Inter għandhom iġibu il-riżultat. ismani Antonello ħankun onest il-Monaco mhux xi tim li tarmiħiżi, ġifieri laqas Antonello iridu nqisu xi ħaġa. Jekk eżempju Milan u anka Inter jiġu draw u jerbħu ta' warajna jispiċċaw ukoll fil-playoffs. Ġifieri bażikament ħaġa oħra hija jidher li Bis-17 tkun ġewwa ħanajdu hekk. Skużi? Bis-17 tkun ġewwa Imma jekk jerbħu tal-oħrajn kollha? l-istess. Le, il-kwota hija 17. Volderi jekk nagħtu ħarsa l-klassifika l-Inter bis-17 bid-draw m'għandux ikun hemm problemi. Ħanejlek Antonello, wara naħseb jiena jidher li wkoll nsemmu di fiċ-Champions League jidher li ħajerġgħu jitlu 5 timijiet Eżatt. mill-Italja, ġifieri dak għalina huwa vantaġġ. Ġifieri ovvjament jekk nerbħu d-derbi xorta issa li ħajitlu 5 it-taqtija biex nitlu Champions League mniex qalbi maqtuwa li ħajitlu 5. Però jista' jkun jekk Milan jerbħu d-derbi l-ħadd jidher illi naħseb Napli ikunu jibdew iwittu triq qarraba Scudetto, ġifieri ħatkun dwar da jqaġġix timijiet. Ġifieri jiena kieku nagħmel kif qed tagħmel inti noħroġ ma' Zagreb u jista' jkun nara il-partita kmieni biex imbagħad inseraħ nhar il-ħadd fis-sitta. Sewwa wisq, mela, Roberto, kumment qasir fuq l-oħra li xtaqt nitkellem fuqha qabel ma mmorru fuq l-Ewropa League. Barcellona Atalanta, ġibtimiet li jabu futbol sabiħ, ġibtimiet li kwalifikaw fuq għal-Barcellona ġalesti għal-post ma l-ewwel 8, Atalanta forsi fadlu xi ħaġa oħra. Taħseb. Naħseb fil-moment il-Barcellona huma aħjar mill-Atalanta, ġifieri taħt Flick. Tranġaw ħafna, tiskurjaw ħafna goals, jilabu futbol attrajenti, ovvjament għandhom players ta' kwalità. Naħseb li Barcellona huma aħjar fil-preżent minn Atalanta. Ovvjament Atalanta ma tixtar miegħhom. Jiena tim li nissimpatizza ħafna miegħu. Minkejja riżorsi limitati dejjem kunu hemm. U naħseb li għandha tkun logħba sabiħa u ovvjament tkun logħba li tkun riklam tajjeb għal-futbol Ewropew. Mela, ma rajna xil-ħin ħarab letteralment, Ewropa League nhar il-ħamis, Ajax Galatasaray għandha Hoffenheim, Athletic Bilbao, Pilsen, Braga, Lazio, Dynamo Kiev, RFS, Ferencvaros Alkmaar, Maccabi Tel Aviv Porto, Midtjylland ta' Danimarka Fenerbahce, Nizza Bodo Glimt, Olympiakos Karabakh, Lyon Ludogorets, Rangers San Gilloire, Sociedad PAOK, Roma Eintracht, Slavia Praga Malmo, Steaua Man United, Tottenham Hotspur, Twente Besiktas, naraw ukoll il-klassifika fuq Lazio 19 l-ewwel post, għandna United ir-raba' b'15, Tottenham 14 ukoll, Galatasaray 13, naraw ukoll it-tieni paġna fejn hemm ukoll Roma li għadhom mhux ċerti għadhom ftit imdendlin Karl. Fil-porta wkoll għadhom naqra situazzjoni perikoluża, il-kummenti tiegħek fuq l-logħba tal-ħamis ta' Roma u forsi xi jkun l-logħba toħra tal-Ewropa League. Il-ħamis hija duwenda għalina, ġifieri bil-fors tiġi rebħa. Biss jien kellek tgħidli x'tixtieq dis-sena onestament. Nixtieq li r-Roma jieħdu l-Koppa Italja. Għalfejn? Għax kun l-10 Koppa Italja u nixtieq li b'xi mod jew ieħor kif hemm isem Totti fuq it-tielet skudetto ta' Roma, nixtieq li jkun hemm isem Ranieri fuq xi ħaġa qawwija ta' Roma bħal mi l-10 Koppa Italja li tfisser stilla tas-silver fuq il-flok tagħna. Ilha biex tiġi fuq jalla tiġi dis-sena, jiġifieri jiena xorta nemmen li għaddu ta' Roma għal-round li jmiss, imma kellek tgħid li għażel x'tixtieq dis-sena l-affarijiet kif ġew nixtieq qisu tiġi dik it-triq għar-Ranieri. Jgħaddu r-Roma għal-round li jmiss tal-Ewropa League, Karl tgħid? Mela.
Eżatt, aħna fuq Ewropa li jkollna qegħdin Imma nitkellmu. jena naf li konna qed nitkellmu fuq Ewropa li tinkwitax. Immetlek x'nixtieq, jiġifieri kelli ninqala minn Ewropa. Nemmen li ħanaddu, imma kelli ninqala imma mbagħad niffukaw biex nieħdu il-Koppa Italja. Nippreferi kieku għax il-lig diffiċli u għalkemm ħajnidħlu 5 Champions League ma nara remota li aħna nidħlu fl-Ewropa tru l-lig. Biss ma tistax tgħid. Ismani, Karl, ħanejt ħaġa oħra. Jiena lija il-Lazio qed imajnaw, Ġifieri. Dak taf għalfej, għax keċċew il-dak li tajjar lajkla. Le, però ħanejlek, Karl, jien naħseb Roma wkoll naħseb il-performances qegħdin jimprovjaw xi ftit. Naħseb. Il-coach imbierek mela ġejmija x'li ngħidlek. Iwa, mela qed ngħidlek l-Ranieri ħażin, imma l-istess anke Milan ċertu plejers ma konsejsaw improvjaw aħjar milli kienu ma' Fonseca. U dak huwa fatt. Aħna l-problema taf x'inhi? Di Sudoku keċċietu għajxej De Rossi għax kieku perswas li għandna 40 punt. Jiena għalija. Għedin għandna għedin. Jiena għalija l-unika ħaġa. Champions League, Jiena bħalissa ħanitkellem fuq il-Milan ħanejdi biss, bħalissa kif kulħadd jaf għaddej l-aħħar sigħat ta' transfer market u qegħdin viċin ħafna li jakkwestaw il-Jimenez l-attakkant tal-Feyenoord. Naħseb ponta l-aktar ħaġa li l-Milan għandha bżonn bħalissa. Jekk tara l-iktar l-iskurja Pulisic, Reinders, Lejaw kollha midfielders u wingers l-iskurja, m'għandniex dak l-attakkant il-number 9. Sewa miss, mela, grazzi lil Roberto, grazzi l-Joseph, grazzi l-Karl tal-li lejla ikon inaqdu magħna għal dan il-programm. Grazzi wkoll mur l-sponsors tagħna Beauty Wisdom, il-Katalan, The Barber Room u Michael's Butcher. Inħeġġiġkom biex tużaw is-servizzi ta' dawn is-sinjuri għaliex ukoll indirettament tkunu qegħdin tgħinu il-programm tagħna ikompli jikber. Infakkarkom ukoll li dan il-programm daqsi oħra jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant tinsewx tidħlu tafsu dik subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi noħorġu ta' kull ġimgħa. Minn hawn ftit ieħor ukoll intukom ir-riżultati tal-kampjonat taż-żgħażagħ sezzjoni A illi l-logħbit waslu biex jispiċċaw ukoll grazzi lil Xarlo Paċ tal-kontribut siwi tiegħu biex ukoll jgħaddilna dawna ir-riżultati. Għadda risposta jirritorna bħallum ġimgħa fl-istess ħin li se niddiskutu id-derbi ta' Milan Inter u Sliema Wanderers kontra Hibernians mill-kampjonat lokali. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa hopefully webcam ġdida minn ħati għaj jien Antonello Bella ma tfadal xejn ngħidilkom li grazzi tal-li inaqadtu magħna l-lejla. Il-lejl tajjeb, ir-riżultati ta' sezzjoni A minn hawn u nofsija oħra fuq il-porta tagħna. Għaldaqstant tibqgħu segwuna.